Il-grotta ta' San Pawl fir-Rabat Malta. F'tagħlijiet ta' żmien ir-Rumani. Il-grotta ta' San Pawl hija meqjuma b'devozzjoni fil-parroċċa tar-Rabat. Il-Knisja Parrokjali hija ddedikata lil San Pawl. Minħabba li dan il-qaddis għex fir-Rabat wara n-nawfraġġju tiegħu fis-sena 60 wara Kristu. Ma' ġenb din il-Knisja insibu l-kappella ddedikata lil San Publiu. Publiu kien il-Gvernatur Ruman fi żmien li ġie San Pawl. Din il-kappella ġiet mibnija fi żmien il-Gran Mastru Unja Kurt. U fil-fatt insibu monument sabiħ ta' dan il-Gran Mastru fil-grotta nifisa. Benefattur ieħor ta' din il-kappella kien il-Papa Pawlu V. X'inhi l-istorja tal-grotta ta' San Pawl? Fi żmien ir-Rumani, l-imdina kienet tasal sa fejn illum insibu l-Knisja Parrokjali. U allura din il-grotta li kienet barra swar tal-Belt l-Antika kienet isservi bħala ħabs. San Pawl kien fi vjaġġ tiegħu mill-art imqazza għal Ruma sabiex jgħaddi ġuri. Wara li nqabad f'tempesta, huwa spiċċa nawfragat fil-gżejjer tagħna. Minħabba li hu kien priġunier, it-traduzzjoni tgħid li huwa għex għal 3 xhur f'dan il-ħabs. Din il-grotta mhix xahar naturali, iżda ġiet imħafra bl-idejn. Illum il-ġurnata f'din il-grotta naraw statwa sabiħa tal-Irħam, maħduma fl-iskola ta' Bernini, li ġiet motija mill-Gran Mastru Pinto. Minħabba d-devozzjoni li dan il-post dejjem kellu, insibu wkoll xi katakombi li jintużaw għat-tfin. Tajjeb li wieħed ikun jaf li l-katakombi li nsibu f'Malta kienu jintużaw biss sar-ritwal ta' tfin. Mhux bħal dawk ta' Ruma li kienu jintużaw ukoll minħabba l-persekuzzjoni tal-insara.
Dawn it-toqob li naraw fil-ħitan ta' dawn il-katakombi huma oqbra. F'dan il-post insibu parti oħra mill-ħabs Ruman. Illum il-ġurnata din il-parti hija użata bħala kripta. Insibu artal iddedikat lil San Publiu, biskultura li turi lil San Paul qed ifejjaq lil missier dan il-gvernatur. Insibu wkoll xi affreski tas-seklu 16. Hemm ukoll artal ieħor iddedikat lil San Paul. Fis-saqaf, insibu xi toqob li minnhom kienu jgħaddu xi ħbura jew ktajjen li kienu jorbtu l-priġinieri bihom. F'dan il-post hawn xi oqbra tal-qassisin li kienu jieħdu ħsieb din il-grotta. Artal ieħor, din id-darba ddedikat lil San Luqa. San Luqa ġie Malta ma' San Paul. X'inhi r-relevanza tal-Grotta ta' San Paul illum il-ġurnata? Żgur li hu post ta' devozzjoni. Jixed dan jiżjara tal-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni nhar is-seba' għoxrin ta' Mejju 1990. Iż-żjara tal-Kardinal Antonelli fl-eluq ta' Sena Paulina nhar is-27 ta' Ġunju 2009. U b'mod aktar riċenti, iż-żjara tal-Papa Benedittu 16 nhar is-17 ta' April 2010. Tajjeb għalhekk li xi darba aħna wkoll inżuru dan il-post li skont it-tradizzjoni hawnhekk għex l-Apostlu Pawlu.